xi qabelkom ħalli Merħba sinjuri u dan huwa l-ewwel programm uffiċjali ta' sena 2025. Konfetti tilajl. U naf fiċċert li issa tkun inqas affarijiet x'għamlu lura dak li taraw ibatulna hawnhekk. U nibdew b'aħbar mill-ewwel twaħlu dawn it-toilets verament koroħ fi strada stretta il-belt. Issa ma nafux hekk hux ġast ta' żmien il-fett jew hekk dare to stay imma li ġara li strada stretta ġiet iktar stretta. Jibġen vera iktar dejja. U naf li forsi qed gergu tajdu ma daw fuq latrini l-ewwel programm ta' sajma għandna ma x'tagħmel. Għax hija bżonn il-belt qed ikun hemm ħafna nies fil-għaxijiet tajjeb, però hemm bżonn tal-latrini u latrini li jkunu miftuħin sa dak il-ħin u jaħdmu. Kien hemm fis bil-Ingliżi ta' Ejja ma tiftax kien hemm Kienu jagħmlu wieħed komuni. Eżatt. Għat-triq. Sewa, taf kemm kont ħallas? Smaħħa di. 2p. Vojt. Jela, tupi konti. Ejja ħanaraw il-ħabib tagħna jekk illum qabżitlux, forsi jagħmel riżoluzzjoni u xiex qabżitlu. Ejja naraw. Il-ħadd ma jkollix nagħmel. U jien nieħu gost niftehom mal-ħbieb biex noħroġ dawra bil-mutur. Lena tiegħi. Il-garax qiegħed żewġ passi l-bot mid-dar, hemmhekk kara. Jien naf li l-parking problema ta' u għalhekk investejt f'garaġġ ċara għax naf li l-parking problema u l-motor inħallet lejjem fil-garaġġ. Imma mbagħad jiġri xi bot bħal dan qabadu l-parking li qudiem il-garaġġ u laqqas biss ħalla telefon number. Issa jien x'ħan nagħmel issa jien laqqas nista' niftehom ma' sħabi xejnu ma tarrit bħal u bħal noqgħod nistenna lil dal jiġu jnaħħili minn hawn. Issa jien taf x'ħan nagħmel da naqbad ummu nixtri waħda minn dawn is-signs issa jien, minn dawn tal-Doer of the Dog għax naħseb malli jiġi nikdmu sejjer għax da istabli jiġi bil-mod jiġi sorry ta' għax ma sibx parking x'nagħmel x'tagħmel Happy New Year, man. Happy U mnalla jeżistu l-blib ta' xkieku ma nafx kif kienet tispiċċa l-biċċ tax-xogħol. U llum uffiċjalment għalkemm kważi ġejna biex nibdew nżarmaw, kan daħlu l-aħħar persuna illi tista' tikkompeti fil-kompetizzjoni ta' tiżin. Għax nibqgħu żenek ħalassu sal-karnival. Illum ninsabont il-familja Parnis. Ħdejja għandi tfal u ħajajdunna ftit daw id-dekorazzjonijiet li ħafna minnhom għamlu huma xi jfissru għalihom. X'isimkom l-ewwel ħaġa? Alicia Benjamin. Tajjeb, mela il-miliet xi jfisser għalikom? Paċi, familja, liktar u niftħu regali mal-familja. Ġifieri liktar familja. Ejdli daqsxejn daw id-dekorazzjonijiet kollha li qegħdin naraw hawnhekk. Intom jiena rajt ħafna minnhom huma kollha magħmulin bl-idejn. Intom għamiltuhom. Iva, aħna waqt li meta konna l-iskola. U meta tibdew tagħmluhom daw? Fil-bidu ta' Diċembru, jew fl-aħħar ta' Ottubru, bidu ta' Novembru. Tajjeb. Qabel ma nispiċċaw l-iskola. Narawhom daqsxejn aħna ta' tajjeb hekk. Grazzi u minnaw lura fl-studio. U bħalissa huwa żmien li ħafna nies jerħula għal xib tal-asabiħa. Speċjalment aħna n-nies li naħbu fi żmien il-miliet kontritu dak id-daqsxejn ta' break wara l-miliet. Issa ħaġet informazzjoni interessanti illi hawn ħafna nies illi l-bagarja biex tkun sewda standard jagħmlu la xi tibta xi ħaġa xi żigarella jew ribin jew hekk biex tintara. Min m'għandix di problema x'jiena xtrajta safra tixjel allura ninduna tiskanta jħorġu l-bagali kollha. Ħanajdlek idea tajba ħafna. Taf għaliex? Għax apparentament dik iż-żigarella tista' tellef
milli il-bagalja ta' sanlek għawija u sikala fejn. Ma tiġi skenjata, u jekk ma tiġi skenjata. Mod automatiku? Mod automatiku, allora kollhom jagħmluha b'mod Manwali. manwali li dik tista' titlef il-flight il-bagalja. Issa jena kont ċert li titneħħilha l-stickers il-barcodes dawk l-antiki żgur. dak kif prefer, imma ma kontx naf illi del-biċċa tax-xogħol tittamilha wkoll. U ħanajlek ġifieri prosit, idea tajba, kont naħsbek illi daqsxi bagalja fresh u ħamalla, imma hija idea tajba li jkollkom il-bagalja oriġinal. Fil-każ mill-lastik kbira, sabiħa biex mhux miżżar. Insomma, l-importanti wkoll il-bagalja tkun tesa'. Jena għandu bagalja biex biċċerta, vera kbira u tesa kollox. Imħadet ċugamani kollox. Xugamani, minn xi hotel, mhux ikun hemm xugamani le. Le, mhux bihom. Niġi bihom lura d-dar, xugamani, mħadet, papoċċi, creams, lampshades,